It-tibdil li qed isir fil-PBS permezz tal-bidla minn TVM2 għal TVM News Plus mixejn għajr eżerċizzju biex il-gvern ikompli jikkontrolla kompletament il-messaġġ li qed jgħaddi għand it-telespettaturi. Dan mhux biss qed jgħiduh l-impjegati ġenwini li hemm fil-kumpanija, iżda qed joħroġ ċar ukoll mid-dettalji li Net News kiseb dwar l-iskeda ġdida li se tibda fi ftit tal-ġimgħat li waslu mill-istess sorsi li tkellmu magħna mill-qalba tal-PBS. Sorprendenti immens il-pjan li għamel ir-ritorn fuq TVM wiċċ sinonimu ma' xandir fit-tmeninijiet. Fuq l-iskeda tas-sib tal-TVM News Plus hemm il-programm Bla Aġenda li ħafna jiftakruh fuq is-Super One. Dak iż-żmien kien jippreżenta l-programm Norman Hamilton. L-istess Hamilton mistenni jerġa' jieħu fid-deħ dan il-programm ftit ġimgħat wara li tibda l-iskeda. Kif l-ewwel ftit edizzjonijiet tal-programm se jiġu preżentati minn personalità oħra. Sa issa dan il-programm għadu mhux jidher fl-iskeda kif imħabbra, imma Net News jista' jikkonferma li kollox jinsab lest biex isir. L-ex DJ tax-Xandir Nazzjonali kien ingħata l-kariga ta' Kummissarju Għoli tar-Renju Unit ġimgħat wara li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni tal-2013. Minn barra Hamilton programmi oħra li ser ikunu qegħdin jixxandru fuq l-istazzjonijiet nazzjonali tpoġġew f'idejn persuni li l-gvern jista' jserraħ għal kollox rasu mill-lealtajiet tagħhom leħ, kif spjegaw l-impjegati illi tkellmu magħna u li huma tassew irrabjati għal dawn il-manuvri. Quintin Sherry li kien hemm għajdud dwaru li kellu interess jikkandida ruħu mal-Partit Laburista se jkollu fideh il-programm Topic. Sherry se jkun qed jieħu post Mark Lawrence Zammit li fl-istess ħin kien jippreżenta l-programm l-erba' fost il-ġimgħa. Ix-Xandir Nazzjonali fl-aħħar snin għala kritika qawwija fuq in-nuqqas ta' bilanċ li qed juri. Madankollu l-akbar kundanna ta' ilu 3 imħalfin fuq il-bord tal-inkjesta li tkellmu dwar kif ix-xandir tas-servizz pubbliku kien b'mod sistematiku iħalli barra aħbarijiet u rapportaġġ dwar korruzzjoni li kien jinvolvi membri tal-Gvern Laburista u uffiċjali ola oħra tiegħu.